Daħal fis-seba' jum tiegħu il-ġuri ta' Jurgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fis-seduta kompla l-kontroeżami tal-Assistent Kummissarju Keith Arnaud. Id-difiża staqsitu dwar diversi aspetti tal-investigazzjoni. Fost oħrajn Arnaud ikkonferma li l-mowbajl ta' Chris Cardona ma ġiex elevat għax ma nstabet l-ebda evidenza li kienet tiġġustifika investigazzjoni fuqu. Għal ukoll li Keith xkembri ċaħat li bat lil Kenneth Camilleri għand Melvin Thoma. U li Thoma kienet talab għal avukat nazzjonalist fejn issemma l-isem ta' Simon Busuttil. Aktar tard il-ġurati stess għamlu sensiela ta' mistoqsijiet lil Arnaud dwar il-ħlasijiet li seta' irċieva Melvin Thoma. L-impjieg li kien ingħata mal-gvern, l-ittra tat-tabib Adrian Vella, l-attività fuq il-mobile ta' Keith Schembri u l-messaġġi imħassra minn apparat elettroniku. Arnaud qal li l-pulizija ma sabet l-ebda evidenza li Thoma kien iżamm jew igwadanja flus mill-każ u sostna li Thoma kien qal li qatt ma kien jaf għaliex ingħata l-impjieg. Fuq it-testi tal-kalligrafija tal-ittra Arnaud qal li ma saritx. Wara l-intemet ix-xita ta' Arnaud, il-qorti semat lix-xhud Antoine Cilia li dak iż-żmien kien ispettur fir-Rapid Intervention Unit u l-kuntistabli Melvin Cefaj li kienu fost l-ewwel uffiċjali li waslu fuq il-post tal-esplużjoni. Iż-żewġ uffiċjali diskrivew ix-xena li sabu bil-vettura taqbad bin-nar u biċċiet tal-karozza mifruxa mal-inħawi. Cilia qal li fil-vettura seta' jara biss ġisem maħruq għal kollox. Cefaj xehed li Matthew Caruana Galizia, ibn il-vittma, kien qalilhom li ommu kienet fil-karozza. Cefaj jżid li l-uffiċjali ppruvaw jersqu lejn il-vettura iżda ma setgħu jagħmlu xejn biex isalvaw lill-vittma minħabba l-intensità tan-nirien. Ix-xut li jmiss kien Marcel Van Best, espert forensiku ma' Netherlands Forensic Institute. Van Best xehed dwar l-rwol tiegħu fl-investigazzjoni u spjega li kien talab janalizza l-evidenza forensika fosthom l-impatt li ħalliet l-esplużjoni. Xehed li r-rapport li preżenta tħejja minn tim tiegħu b'kooperazzjoni mal-Pulizija ta' Malta fejn kull oġġett li nstab ġie immarkat b'mod metikolus. Is-seduta intemmet bix-xhieda tal-Brigadier Jeffrey Kurmi li meta seħħ ir-reat kien espert tekniku tal-esplussivi fil-każ u għaxet li kien hemm żewġ bombi oħra li kienu jixbħu lil dik li qatlet lil Caruana Galizia. Jiġifieri bomba fl-Imsida fl-2017 u oħra fil-Gargur fl-2018. Għalli hemm probabilità kbira li dawn il-bombi ġew manifatturati mill-istess id minħabba boltijiet li nstabu fuq ix-xeni tar-reat. Il-ġuri kompli jinstema' għada filgħodu.